Il-ġimgħa filgħodu komplet l-inkjesta pubblika dwar il-mewta traġika ta' Jean Paul Sofija li tilef ħajtu f'sit ta' kostruzzjoni f'Kordin f'Diċembru li għadda. Seduta li matula komplew joħorġu aktar fatti li bl-ebda mod ma rriżultaw mill-inkjesta maġisterjali. Fost oħrajn il-fatt li l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol qatt ma spezzjonat is-sit ta' kostruzzjoni f'Kordin għax qalet li mhux kompitu tagħha li tagħmel dan. Waqt ix-xhieda tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-OHSA Mark Gauci qal l-uffiċjali tal-OHSA mhumiex inkarigati biex jiddeterminaw is-sigurtà tal-istruttura tal-bini. Dan għaliex l-uffiċjali huma responsabbli biss għas-saħħa u s-sigurtà f'sit ta' kostruzzjoni. Gauci reġa' fakar kif l-OHSA ma kinitx taf illi bdew ix-xogħlijiet fis-sit ta' Kordin u għalhekk qatt ma wettqet spezzjoni. L-imħallef Żammit McKean stqarr li l-biża' tiegħu hi li din l-awtorità qed tkun reattiva u mhux proattiva fejn qed tibbaża l-iktar fuq dak li jintqal fil-midja u fuq rapporti li jaslula. Jidher ukoll li fl-OHSA l-iktar ħaġa importanti hi l-ammont tal-multi. Iżda min-naħa tiegħu l-Awditur Ġenerali Charles De Guara ma kienx impressjonat bin-numru ta' multi maħruġa mill-OHSA. B'Gauci argumenta li kull multa li toħroġ twassal biex jitwaqfu x-xogħlijiet sakemm il-problema tiġi rranġata. Fix-xhieda tagħha l-Kap Eżekuttiv taċ-Chamber of SMEs Abigail Aġus Mamo li tirrappreżenta numru ta' kuntratturi qalet li jeħtieġ li jkun hemm sistema ta' liċenzjar ferm aktar serja u li l-istandards tas-settur ikunu ogħla fejn għandha tingħata iktar importanza lill-infurzar. Dan fil-waqt li jkun hemm sistema elettronika li bija wieħed ikun aktar konxju ta' bini li jkun qed isir. Anke dan il-fatt relatat ma' liċenzjar u infurzar qatt ma ħareġ fl-inkjesta maġisterjali, propju għaliex ma kienx il-kompitu ta' dik l-inkjesta li tinvestiga l-operat tal-istituzzjonijiet u fejn dawn fallew. Il-Kap Eżekuttiv tal-SMEs għamlet aċċenn fuq id-diskrepanza li teżisti bejn ir-riżorsi limitati tal-infurzar u żieda enormi fis-settur tal-kostruzzjoni. U qalet li meta jkun hemm nuqqas ta' standards dawk li operaw kif suppost jispiċċaw ibatu minħabba dawk il-ftit li ma jagħmlux l-affarijiet kif suppost. Hija qalet li kuntratturi li jiffurmaw parti mill-Kamra tal-SMEs mhumiex kuntenti b'dawk li qed isejħu cowboys f'dan is-settur. Aġus Mamo insistit li ma jistax ikun li kulħadd jagħmel ir-regoli tiegħu għal dan is-settur. Fil-fatt tkellmet fuq l-importanza li jkun hemm xi forma ta' skill card għal ħaddiema tal-kostruzzjoni. Fis-seduta tal-ġimgħa xedu wkoll Adrian Gallia mill-Malta Insurance Association kif ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-BCA Ġeżmont Muscat. Din l-inkjesta pubblika li qed titmexxa mill-Ombudsman Joseph Żammit McKean flimkien mal-Awditur Ġenerali Charles De Guara u l-Perit Mario Cassar kienet aġġornata għat-18 ta' Settembru. Bl-imħallef jirrimarka li l-inkjesta probabbilment mhux se tkun konkluża fi żmien 5 xhur.